Eċċellenza, Monsinjur Isqof ta' Għawdex Anton Toma, nirringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina tagħna għal din l-intervista fuq newsbook.com.mt 103 Malta Heart. Grazzi Kevin, nsellem lilek, nsellem lis-semmija u lit-telespettaturi kollha. Illum bħala nsar qegħdin ngħixu dan il-mument tant importanti li jistedinna nieqfu u nirriflettu il-mowt ta' Sidna Ġesu Kristu biex il-lejla mbagħad inkunu nistgħu niċċelebraw il-qawmin tiegħu fil-fġieli tal-għid. Il-ħajja nistarajnija turina li m'hemmx ħajja vera mingħajr mowt, mingħajr ċaħda. Interessanti dan il-jum li tiddedika l-Knisja għas-skiet, għal-vojt, għan-nuqqas. Qed ngħixu f'dinja fejn m'għadix kapaċi toqgħod ma' skiet. Dinja li m'għadix kapaċi toqgħod mal-vojt. U fl-istessin waqt li qed tipprova taħrab minn dan il-vojt, però taf li dan il-vojt jiġri warajja, jiġri warajna. Allura ara xi struggle, ara xi impenn, xi sforz enormi rridu nagħmlu biex ma nibqgħux fil-vojt, biex ma naċċettawx il-vojt waqt li il-vojt huwa importanti fil-ħajja tal-bniedem. Il-vojt tista' ssejjaħlu dbatija, tista' ssejjaħlu nuqqas ta' sens, tista' ssejjaħlu kultant dwejjaq li dak li jkun iħoss fil-qalb u lanqas ikun jaf fejn ġej, jew nkunu nafu minn fejn ġej għaliex le. Imma dan il-vojt il-Knisja tiċċelebrah biex ngħidu, tiċċelebra n-nuqqas. U l-Knisja bħala om maqlija u om vera, om realistika, taf li dan il-vojt jagħmel parti mill-ħajja mhux tal-Kristjan, imma mill-ħajja ta' kull bniedem, allura ta' kull Kristjan ukoll. Interessanti għax illum il-Knisja fi kliem sempliċi imma profond taqgħet tliet affarijiet flimkien, taqgħet il-vojt. Allura dwejja n-nuqqas, forsi il-bereavement, il-luttu li tbatija li nġarbu mal-mewt ta' persuna, il-vojt. Taqdu flimkien mal-imħabba, għaliex għax il-vojt u il-wiċċ liħor tal-imħabba, meta jien inbagħti, meta jien qed inħoss il-vojt ta' persuna, kemm jekk ħadha ħajja kif ukoll jekk mietet, jien qiegħed inħobb b'mod ieħor. Il-vojt huwa l-wiċċ ieħor tal-imħabba. Allura taqgħet il-vojt mal-imħabba mal-fidi. U dan isir tama, interessanti din-equation, il-vojt, imħabba u fidi isiru tama. It-tama ta' ħajja oħra. Kif tafien taħna il-vojt nippruvaw niddirjaw miegħu diversi modi, pereżempju niddirjaw miegħu bir-rabja. Niddirjaw miegħu forsi bil-kompensazzjoni fejn fien naqsitni persuna, allura nfittex persuni oħra u nfittex oġġetti oħra li jimlew lill-qalbi, il-kompensazzjoni. Nista' nirreaġixxi għall-vojt bis-sens tal-ħtija, bil-guilt feeling, kieku għamilt hekk, jew kieku mxejt mod ieħor, jew kieku nista' nirreaġixxi għall-vojt pereżempju bil-ġustifikazzjoni, bil-razzjonalizzazzjoni, mhux kulħadd irid imut u mhux kulħadd jgħaddi minnha, mhux kulħadd jiġrilu din il-ħaġa. Nista' nirreaġixxi għall-vojt bl-amneżija, nipprova ninsa llum qabel għad. Il-Knisja tirreaġixxi għall-vojt b'mod ta' veru, b'mod realistiku, immens, kemm sabiħa. Vojt li huwa l-wiċċ ieħor tal-imħabba, flimkien mal-fidi isir tama fil-ħajja. Biex aħna nies ħajjin, bħalma l-imħabba akkumpanjatna biex nibdew ngħixu fid-dinja, wara kull tissil l-imħabba. Hekk ukoll l-imħabba li tagħmilna nies maturi takkumpanjana fil-vojt biex nitwildu twellidna għal ħajja ġdida. Eċċellenza, meta tirrifletti fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li ovvjament iħalli wkoll dan l-element ta' vojt illi semmejt dwaru inti. Bħala raj, issa kważi sentejn bħala Isqof ta' Għawdex f'Awwissu li ġej. Li huma l-pjagi u l-ġerħat li tmiss bidejk fil-Knisja u fis-soċjetà llum? Huma diversi, u xek diversi, batija tieħu diversi forom. Il-vojt jieħu diversi forom. Mid-batija ta' dawk il-persuni li qegħdin ifittxu sens, għadhom ifittxu sens fil-ħajja. Id-batija ta' dawk li jagħmlu sforz enormi biex
jirreaġixxu għal xi vojt li qegħdin iħossu, imma jirreaġixxu mhux bl-aħjar mod. Fejn pereżempju dawk illi għalihom jistgħu jsolvu l-problemi ta' tbatija billi pereżempju jixtru. Illum x-xiri sar mod ta' kif nimla l-vojt. Għaliex għall-grazzja tal-Alla ninsabu f'sitwazzjoni ta' benessere, ta' jiġifieri maħniex minn dawk il-pajjiżi li tisbaħ filgħodu u tgħid imma x'se jkun f'nofsinhar. Imbagħad hemm dawk li jippruvaw jimlew il-vojt bil-metodi antiki u ġodda fl-istess ħin bix-xorb, bid-droga, jiġifieri b'ħafna kultant anki b'ħafna xogħol. Il-ġimgħa ltqajt ma' xi ħadd qal li jiena il-problema tiegħi mhux li taqbadni l-COVID, il-problema tiegħi mhux li nimrat, il-problema tiegħi hu li f'dak il-mument, f'dak iż-żmien jien ma nista' nagħmel xejn. Jien jekk ma nagħmel xejn niġġennen. Jiġifieri miskejn dan ix-xogħol għalih huwa soluzzjoni għan-nuqqas ta' sens fil-ħajja. Allura anki dawn huma tbatijiet, interessanti għax l-istess soluzzjoni tibda ssir minn nfisha tbatija, mbagħad ma jkollokx ċans għall-familja minħabba x-xogħol, imbagħad trid tiġġib il-flus kemm biex tixrob kif ukoll biex tieħu droga, allura problema, saħħa taħdem ma jkollokx. Dawn huma kollha soluzzjonijiet folots li jġibu iktar tbatija. Imbagħad hemm it-tbatija l-kbira u l-vojt il-kbir tal-Mart. Hekk jiena naħseb li hekk dawn il-ġranet l-iktar li jiġuni f'moħħi huma l-persuni li qegħdin jikkumbattu mal-vojt tal-Mart. U hekk nixtieq verament insellmilhom minn hawn u nħeġġiġhom mhux biss biex jitolbu l-qawwa u l-qawwa tat-tama f'dan il-mument. Imma nħeġġiġhom ukoll biex ifittxu s-support, ifittxu l-għajnuna ta' persuni oħrajn. Ħafna drabi il-Mart u l-problemi tas-saħħa it-tendenza tkun li min iġarrabhom jingħalaq fih innifs. Min iġarrabhom ma jkollux moħħ u aptit u qalb jara jew jitkellem ma' xi ħadd. Però inħoss jien li parti mis-soluzzjoni nisranija għal problemi għad diffikultajiet hi propju il-komunità, il-komunjoni li ngħixu dawn id-diffikultajiet kemm jista' jkun flimkien. Anki jekk ma jkollokx qalb, anki jekk tagħmel sforz. Imma mbagħad tibda tinduna li meta titkellem ma' xi ħadd jew taqsam ftit mid-tbatija tiegħek jew tibki fuq spallejn xi ħadd, inti tħossok iktar mistrieħ. Tgħidlix se nsolvi. Issolvi għaliex ħafna mill-problemi tal-Mart mhumiex biss fiżiċi, imma l-Mart jikkomplika iktar ruħu meta jsir psikoloġiku u spiritwali, meta jidħol il-qtieħ ta' qalb, meta jidħol id-depressjoni, in-nuqqas ta' tama, meta kważi nerqu fid-dlam mingħajr ma naraw l-ebda xagħta ta' Imbagħad hemm problemi oħrajn bħal huma l-problemi ta' relazzjonijiet. Dawn il-ġranet ilaqqgħuni ma' ħafna persuni li għaddejjin diffikultà fir-relazzjoni. U jiena nħossha bħala xi ħaġa sabiħa għalija bħala missjoni. Hekk li persuni bħal dawn hekk iċempluli jew nkellimhom jien li jkunu għaddejjin minn dawn id-diffikultajiet. Għaliex anki dak huwa vojt, anki dak huwa mewt. X'tgħidilhom daw il-koppji, Eċċellenza? Jiddependi mill-każijiet li jkunu x'hekk. Ġifieri aħna nafu li kull każ bħalma hija d-diffikultà tal-Mart, kull każ ikollha t-terapija tagħha, kollha biex ngħidu hekk il-kelma tagħha. Però ħafna drabi l-idea tkun, l-idea bażika tkun illi minn barra l-imħabba forsi umana li forsi se kienet delużjoni fil-ħajja hemm imħabba iktar profonda. U l-istess xewqa għall-imħabba iktar profonda, l-istess xewqa li nġorru kull wieħed u kull waħda minna l-imħabba iktar profonda hija prova ċara li aħna magħmulin il-qalb tagħna magħmula biex tħobb u biex tkun maħbuba b'imħabba sħiħa. U din l-imħabba sħiħa hekk faċli ħafna nirreferu għalija f'dawn il-momenti, f'dawn il-ġranet, l-imħabba sħiħa jiġesu fuq is-salib il-wiċċ minn liħna ta' missier.
Ninaqat miegħek ukoll f'dan l-appell li għamilt aktar qabel għal dawk li nsabu waħedhom u qed jiġġieldu s-solitudni biex huma wkoll ifittxu l-għajnuna fil-komunità u ma jkunux waħedhom. Però nixtieq li niġu issa għal żjara tal-Papa Franġisku fostna, kważi ġimagħtejn bot nistgħu ngħidu. Niftakar li ftit wara li l-Papa ħalli Malta inti stess qed li x-xogħol jibda hawn. Bħala fijiet ukoll ħriġtu stqarrija fejn qedtu fost affarijiet oħra li din iż-żjara ser issaħħaħ l-enerġiji tagħna biex inwasslu l-bxarat tajba. Dan ix-xogħol fiex jikkonsisti? Kiena naħseb li l-Papa ħallilna testament maqsum ferba, jew aħjar mandat maqsum ferba, fl-erba laqat, fl-erba diskorsi li għamlilna li ma nistgħux inħallu naħseb l-ebda kelma taqa' minn dawn id-diskorsi. L-ewwel diskors tiegħu politiku u xek inħoss li huwa mandat mhux biss salina bħala knisja mal-poplu Awċi u Malti, għall-poplu kollu kemm hu, mu speċjali għall-mixxejja ta' dan il-poplu. Fejn tidħol is-saħħa tad-dritt, fejn tidħol il-korruzzjoni, għandna bżonn nerġgħu nisemgħuha u nibqgħu nisemgħuha din il-kelma. Fejn tidħol l-akkoljenza vera, imma mhux apparenti, ġifieri mhux jissu qed nippruvaw nilqgħu imma fl-istess waqt insibu modi oħra sottili u moħbija kif inbedu u nibagħtu. Ġifieri kien ċar ħafna l-Papa, jiena naħseb li ma nistgħux ngħidu imma kif tista' tinterpreta dak m'għandniex għalfejn ninterpreta. Għax kien ċar daqs il-Krista. Jiġifieri li qed tgħid inti huwa li jekk tilqa' u tkeċċi fl-istess ħin hija kontradizzjoni. Il-kontradizzjoni li naraw li semma l-Papa kienet aktar milli tilqa' u tkeċċi kienet li apparentement nippruvaw nilqgħu imma mbagħad minn taħt insibu l-modi kollha possibbli diplomatiċi jew inqas diplomatiċi kif inbedu kemm jista' jkun in-nies li jersqu fuq pajjiżna. Ġifieri. Però jiena ma rridx nippunta subajja biss bejn min għandu s-seta politika, imma rrid nippunta subajja wkoll lejja nnifsi. Jiena hawnhekk fid-dar, kemm qed nilqa' immigrati. Aħna fid-djar tagħna, Maltin u Awċin. Kemm qegħdin nifthuhom għall-immigrati. Issa x'hekk għaddejjin il-kwistjoni tal-gwerra tal-Ukrajina. U jkoll kemm aħna kważi tqanqalna u tħajjarna. Imma rix ma tqanqalniex u ma tħajjarniex bl-istess mod. Qiegħed ngħid għal-ħadd qiegħed ngħid għalina bħala poplu. Jiena ma nħostix l-ebda pedestali u l-ebda sedja li nista' ngħid isma' għax inti tittab le jien id-diskors tal-Papa kien għalija, l-erba' diskorsi kienu għalija għal kull wieħed u kull waħda minnha. Imbagħad kien hemm id-diskors li ieħor sabiħ li jagħmel Papin. Jiena nħoss li huwa diskors mhux biss għall-knejjes tagħna partikulari għal dik ta' Għawdex ta' Malta, imma u diskors ekklesjali għall-Knisja kollha kemm hi f'dawn il-momenti, ma b'mod speċjali għalina. L-ewwel kien diskors verament ta' tama sabiħ, telaq propju minn mument mis-sija tal-Jesuqiet imut fuq is-salib, illi kienet dik is-sija fejn apparentement kien jispiċċa kollox, kienet l-istess sija fejn beda kollox, fejn tibda l-Knisja. It-twelid tal-Knisja propju f'dak il-mument. Imbagħad qabbilha mal-kappella ta' Pinu li għal xi żmien kienet tispiċċa kienet anke kundannata, imma din il-kappella saret Knisja, santwarju, u tagħna il-metodu il-Papa kif iridu nagħmlu biex minn kull tip ta' mewt noħorġu l-ħajja. U tagħna żewġ pariri siwja li ma nistgħux ma nagħtux każ. Naħseb aħna l-isbijiet iridu verament inxamru l-kliem flimkien ma' saċerdoti tagħna u reliġjużi u l-lajċ impenjati u ngħidu isma' dan mhux diskors biss tal-Papa, aħna ma ninsewx li l-Papa u l-Vigarju ta' Kristu. U jekk nemmnu aħna fil-rida talla, u jekk nemmnu fl-Iskrittura, u nemmnu fit-talim tal-Knisja, allura jiena nħoss li ikun dnub gravi. Ara kemm ngħidu bid-dnubiet mejta u dan hu dnub sagrileġġ. Meta kelma talla ċara bħal din, jien ma nagħtix każ, aħna ma nagħtux każ. U allura l-Papa jipproponi lilna żewġ modi kif aħna nistgħu inqumu minn din il-mewt, kif is-sija tal-mewt ndawruha f'sija tal-ħajja. Għalilna il-fiċċu l-essenzjali. Il-fiċċu l-essenzjali mingħajr ma nwarbu dak li għandna.
dak li għandna ir-reliġjożità popolari u il-ħafna manifestazzjonijiet esterni anki li jiddispeċini li ma sarux il-bira u ħabba fil-maltemp. Imma il-festi tagħna daw mhux inwarbuhom, le, imma nedukaw. Għax huma domanda jekk aħna qed nagħmluhom, jekk il-bniedem jagħmilhom huma xewqa tal-bniedem. Issa aħna għandna bżonn inxamru l-kmiem u la nitkaxkru għal kollox mir-reliġjożità popolari, għax ma nkunux qed nagħmlu sew. U lanqas naqtgħuha jew nkissruha le, imma nippruvaw noħorġu s-sabiħ u t-tajjeb minnha. U l-Papa qalilna x'nissabiħ it-tajjeb kelma waħda li rrepetija 7 darbiet. Żgur li mhux kombinazzjoni, 7 huwa numru bibliku. Il-kollox, 7 numru perfett. Evangelizzazzjoni, kemm sabiħa. Jiena qedlu mbagħad meta kont fil-karozza ħdejh, qedlu santità niżlit li jaseb, niżil li jaseb, sinċerament, dak li inti qed lin-nies tapinu lin-nies kollha in ġenerali. L-evangelizzazzjoni. Għandna bżonn evangelizzazzjoni. Għalfejn? Għax il-bniedem għandu bżonn ta' sens, għandu bżonn ta' direzzjoni fil-ħajja. Mhux għax hu obbligu li qed jagħtina l-Papa, le, imma xu bżonn profond fil-qalb tal-bniedem. U aħna għalhekk nagħmlu proċessjoni, għalhekk nagħmlu manifestazzjoni, għalhekk nagħmlu biex insibu sens, għal xiex, għal ħajjitna. Issa l-Evanġel, l-evangelizzazzjoni. Allura hemmhekk iridu naħdmu nistinkaw ħafna. Il-proposta l-oħra li tagħna l-Papa biex ma ntawwalx kienet l-akkoljenza. U hemmhekk kienet sabiħa dik ix-xena li ġab għajnejna li konna smajna fil-Vanġelu ta' Marija li tilqa' lil Ġwanni u Ġwanni jilqa' lil Marija. Kemm sabiħa. Kultant hekk jiena noxa, hekk nieħu gost nisma' dawn il-meditazzjonijiet u riflessjonijiet tal-Papa. Sinċerament nipprova li ma jgħaddix ħadd li ma nismax ir-riflessjoni tiegħu fuq il-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-ħadd normalment jelli jagħmel f'nofsinhar. Verament għax tinduna li hemm l-ispirtu tal-Alla meta il-kelma li tgħid persuna għandek ġewwa fik, tgħidlek xi ħaġa u tħoss xi ħaġa sabiħa fik. Naħseb li m'għandekx għalfejn tikkomplika, jkun il-mulej li qed ikellem. Qabel niġu għal dak li qal il-Papa u anke dak li attint lill-Papa f'Tapinu, semmejt għamilt referenza għal fatt li inti kont miegħu għal ħin relattivament twil meta wieħed jikkonsidra żjara kollha meta hu kien għawdex is-sibt wara nofsinhar. X'kienu daw il-mumenti li kellkom li fejn stajtu taqsmu kelma bejn tnejn illi hija kelma mal-Papa Franġisku? Kienet sabiħa hekk ħafna u kif wasalt lura s-seminarju Malta poġġejt bil-qiegħda u bdejt nikter għax ma nixtieqx li dak il-kliem jintilef. Interessanti. Bdejt nikter xedna fl-imkien, kienu momenti osra, kien il-moment mill-imġar, mill-porta l-imġar sa fejn bidel il-karozza sa xin tela fuq il-pokmobil u bil-maqlub biex jinniżel minn fuq il-pokmobil sal-imġar. Però il-klim li jedna kien klim profond hekk ħafna. Jiena bdejt biex kellmu fuq id-djoċesi ta' Għawdex, fuq il-kappillani, nistax il-kappillan, hekk fuq kemm nippruvaw naħdmu fl-imkien, fuq il-laqat li nagħmlu kull xahar, kemm nippruvaw hekk norjentaw pastoralment id-djoċesi tagħna. Kellemt ukoll fuq il-knejjes li għandna, dan sakemm bdejna sakemm tlaqna. Imma mbagħad id-diskors sar iktar profond. Aħna u mexxin fit-triq bdejna niltaqgħu ma' koppji miż-żewġin, ma' tfal, ma' żgħażagħ ixejru. U il-Papa nnota għalli hawn iż-żgħar, hawn il-koppji żgħar. U hemmhekk jiena min-naħa hekk ippruvajt naqsam miegħu hekk ix-xewqa tiegħi li naħdmu iktar mal-koppji żgħar. Jiena li ġej ma għadx nirrakkonta lill-Papa, ma jiena li ġej mill-pastorali tal-arajjes mal-koppji. Nixtieq li verament inkompli naħdem iktar. U hemmhekk tkellimna wkoll fuq kemm isiru żwiġijiet bil-Knisja, fuq kemm il-ħajja miż-żewġa hija vokazzjoni, u tkellimna wkoll dwar il-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fil-proċessi dak il-ħin. Għalhekk inħoss li kienu momenti verament ta' diskors bejn missier u uliet, missier li jinteressaħ verament bil-familja tal-uliet.
u kien moment sabiħ ħafna f'dan ir-rigward. Imbagħad aħna niltaqgħu man-nies semmili l-entużjażmu tan-nies. Immens, fil-fatt it-toroq kienu miżewda bin-nies minn kull fejn għaddejna. Ekku, Malta Għawdex. Akkoljenza mill-isbaħ ekku. Sabiħ. Imbagħad tkellemna wkoll fuq ir-reliġjożità popolari. Ekku niftakru b'mod ċar li ħudu ħsieba r-reliġjożità popolari. Ġifieri komplu rawmuha ir-reliġjożità popolari. Tħalluhiex tispiċċa r-reliġjożità popolari. Però mhux weħida. Ir-reliġjożità popolari hija mod, hija mezz, hija triq li titwassalna għall-persuna ta' Ġesu, għall-evanġelizzazzjoni u għall-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U jien hemmhekk kellimtu wkoll qisu dwar l-idejat dwar qisu x-xewqat pastorali tiegħi, sakemm wasalna l-Arkadja. Lura interessanti, għax lura kienet sabiħa għal diversi raġunijiet. L-ewwel kif waqafna ħdejn l-Arkadja ġew mhux tifel jew tnejn, imma t-tfal kollha li kien hemm mal-ġenituri qabżu r-rejlin u ġew kollha ħdejn il-Papa. U bil-dik il-kalma kollha u dik il-mħabba kollha u dik din il-ħaġa laqtitni. Ħanejda issa x'marix ninsija. Il-Papa kif taf intu kif jaf kulħadd kien jidher li qiegħed ibati biex jimxi. Fil-fatt imbagħad fil-qudiesa fuq il-Kosos mhux hekk kellu jkompli Monsijur Xikluna l-Ewkaristija. Interessanti, jiena nnotajt ħaġa hekk illi għalkemm kien qiegħed ibati biex jimxi, imma qisu dik il-parti ma kienx biċċa minnu. U din verament laqtitni. Meta kien jiltaqa' ma' xi ħadd jew meta rid jagħmel xi ħaġa jew meta rid jagħmel. Qisu dik mhux qiegħda hemm. U tinduna li huwa bniedem li verament hu moti u l-barra minnu nnifsu verament jinteressaw l-oħrajn. U anke meta fuq l-ajruplan staqsew fuq saħħtu. Mżgiċċa hekk ħelu. Saħħti kultant nagħmel kapriċċi, full stop. Interessanti hekk jiena laqatni ħafna bħala persuna u ġifieri mhux biss id-diskors tiegħu, dawn huma ġesti hija testimonjanza nara li għamlet ħafna ġejta. Ġifieri tara persuna li kapaċi. Insomma, meta kien hemm dawn it-tfal hekk kollha miġburin miegħu jagħtihom il-kuruni, insomma, battikata biex sabu l-ġenituri tagħhom wara x'fin jiġraw jiġri. Wara tlajna fil-karozza. Nofs ta' triq. Wara tlajna fil-karozza. U dar lejja kont wara għalli din it-tfal ma jinsewa qatt. Verament. Għalli din ma jinsewa qatt. U imbagħad għalli xi ħaġa oħra u laqtitni għalli u lanqas jien mhux se ninsija qatt. Irraħu. Ġifieri hekk lanqas jien mhux se ninsija qatt. U semmieli hekk xi ħaġa sabiħa għalli in-nies għandhom bżonn li l-isqof ikun f'nofsu. Għandhom bżonn li l-isqof ikun f'nofsu. Għandhom bżonn li nissu lil-nisqof. Għalli l-Papa. U din laqtitni ħafna. Ġifieri hekk u nixtieq verament li inkompli din il-konverżjoni kemm tiegħi kemm tas-saċerdoti l-oħra. Semmili kif meta kien l-Arġentina saħansitra talab l-żewġ papiet ta' qablu lil Ġwanni Pawlu Tieni u lil Benedittu biex ikollu aktar awżiljarji fid-djoċesi fejn kien tal-mod li l-isqof ikun għall-nies. U din verament laqtitni ħafna. U nittama li bid-difetti u l-limiti kollha tiegħi nipprova npoġġiha fil-prattika. U komplejna li tkellmu fuq affarijiet oħrajn marbutin mal-Knisja. Interessanti tinduna kemm hu bniedem miftuħ, tkellemna fuq is-saċerdozju, fuq il-ċelibat, tkellemna fuq diversi, għamilna anke ċerti diskussjonijiet teoloġiċi dak il-ħin fil-ftit ħin li kellna, insomma, sakemm wasalna fil-ġar. Qed tikkonsidra li d-Djoċesi ta' Għawdex ikollha isqof awżiljarju? Kieku jagħtuni bil-qalb kollha. Bil-barka tal-Papa din tkun. Naħseb li nitloba. Imma biex ngħidlek is-sewwa diġà kont labta din il-ħaġa, sinċerament. Interessanti. Imma kelli risposta le minnaħa ta' annunzjatura le ta' veru, kienet le sekka. Naraw żmien li ġej.
L-Arċisqof jaf li mhux qiegħed ngħid kliem ieħor għax kien hemm ukoll meta tlaqt. M'għandix dubju. Però interessanti li dan id-diskors li jiena ħsibt jew dil-konverzazzjoni li ħajkun ħafna iqsar fit-toroq ta' Għawdex huwa pjuttost profond. Qatt narawhom dawn id-diskorsi din il-konverzazzjoni f'kitba pubblikata għaliex naħseb hija minjera ta' talim anke għal poplu tal-Alla. Jista' jkun, issa nara ftit id-dixxerni ftit anki ma' sħabi saċerdoti nara ftit x'jista' wieħed jgħaddi pubblikament jew le, insomma. Sintendi hemm kien hemm affarijiet oħrajn li naħseb li l-prudenza titlob illi inżommhom ftit għalija f'dan il-mument. Kien hemm anki affarijiet oħra li kienu li tkellimna bejnietna, affarijiet sbieħ pożittivi. Jina nirringrazzjak li oġbok taqsam magħna f'din l-intervista dan verament din id-diskussjoni li kellek inti personalment mal-Papa Franġisku ċert li missemmija u daw kollha li qegħdin isegwuna japprezzaw ħafna li nkomplu ma' żmien nixtarru u nitlu aktar fil-fond ta' dak li ħalla fostna il-Papa fi żjara tiegħu. Laqtitni ħafna permetti li nsemmi issa din il-laqa privata mal-Ġiżwiti. Dina hija ħaġa normali issa fil-vjaġġi apostoliċi kif nafu tal-Papa Franġisku li kienu stess patri Ġiżwita illi jiltaqa' ma' ħutu l-Ġiżwiti fil-pajjiżi li jkun qed iżur. Din tkun laqa privata ma mbagħad wara ftit jibdew joħorġu dettalji din id-darba anke permezz ta' l-intervista ġiet ippubblikata mill-Ċiviltà Kattolika fejn il-Papa tkellem mal-Ġiżwiti meta kien fin-Nunzjatura dwar Knisja tal-futur li qal hija iżgħar u li titlef ħafna privileġġi imma ssir iktar umli, iktar spiritwali u iktar autentika. Naħseb inti tirrelata ma' dan, le? Jiena naħseb li dan kien diġà qalu snilu Papa Beneditto kien għadu kardinal fil-kodba tiegħu meta dan jekk ma nisbaljax kien qabel is-70, ġifieri qabel il-1970, ġifieri ara kemm ilu. Le forsi iktar tard, forsi imma ilu li qalu dan id-diskors. Il-Kardinal Ratzinger kien għadu. Jiena naħseb li din jitriq u xekk ta' Knisja. Okej, ġifieri fejn tidħol issu l-impressjoni tal-Knisja kif tidher minn barra, naħseb li hekk se jiġri, ġifieri Knisja inqas li tagħmel storbju, inqas forsi jisu tagħti inqas importanza lil dak li huwa apparixxenti, lil dak li hu poter, lil dak. Nimmaġina li hekk se jiġri. Però naħseb li fir-realtà din kif inħossa jien, ġifieri jista' jkun żbaljati opinjoni personali tiegħi. Naħseb li fir-realtà imbagħad fil-mixja u fil-ħajja tal-fidi tal-komunità li temmen, l-affarijiet dwar se jibqgħu l-istess. X'irrid ngħid? Jiġifieri kollok dawk biex ngħidlek isu il-forma ta' ċrieki konċentriċi. Isu għandek iċ-ċirku li jieħu verament bis-serjetà tal-fidi. U allura forsi dik hija l-Knisja li qiegħed jimmaġina Papa Franġisku u li kien diġà mill-bogħod Papa Beneditto. Mbagħad għandek ċirku iktar wiesa ta' dawk li fejn kien jibqgħu f'kuntatt mal-Knisja, pereżempju permezz tas-sagramenti, il-Magħmudija, imbagħad meta tiġi l-Ewkaristija tal-bejn, meta tiġi l-Grisma forsi u meta jiġi żwieġ. Imbagħad għandek ċirku iktar il-bogħod, pereżempju dawk li fejn kien interessawhom darba mill-Knisja. Imbagħad jiġifieri fir-realtà jiena nħoss li l-konformazzjoni soċjoloġika tal-Knisja biex ngħidu hekk, imma fejn jidħol id-diskors ta' relazzjoni tal-fidi, inħoss li b'ewwel dwar se jibqa' l-istess. Waqt li fil-fatti, fil-verità imbagħad fl-essenza tal-Knisja, isu fl-intern tal-Knisja, inħoss li tkun iktar Knisja li tfittex dak li l-iktar importanti. Jiġi relazzjoni mal-persuna ta' Ġesu. Ġifieri mingħajr ħafna toqol ta'
biex ngħidu hekk ta' mekkaniżmi u ta' ingombru u xek li kaxkret il-Knisja ma' żmien, per eżempju fej jidħol per eżempju fejn anki l-istess protokoll. Ġifieri aħna rajna anki l-istess żjara tal-Papa u xi protokoll kumpless u forsi iktar milli hemm bżonn kien hemm. Naħseb li dan kollu irid jixrinkja biex immorru verament għal dak li essenzjali. Ir-relazzjoni mal-persuna ta' Ġesu u r-relazzjoni man-nies, ma speċjali dak li qegħdin nagħtu. Ħaġa li l-Papa saħaq fuqha kemm il-darba. Jiena ma nixtieqx li kif qegħdin noqorbu lejn tmiem din l-intervista ma nixtieqx li ma nifokax fuq id-diskors tiegħek lil Papa f'Tapino li kien diskors pjuttost qasir imma li fih ħafna fuq xiex wieħed jirrifletti. Ħanikwota żewġ affarijiet li jirriflettu r-realtà Awċija u ta' soċjetà Maltija b'mod ġenerali. Inti ħin minnhom semmejt l-ambjent u għedtlu lil Papa għajna nitolbu biex il-koll nitalmu nħossunu aktar responsabbli tad-don tal-ħolqien u tan-natura sabiħa ta' din il-gżira li bil-mod il-mod qiegħda tisparixxi. Mbagħad kellimt ukoll fuq il-ġid materjali għedt li nqisuh bħala rigal li Alla jagħtina biex naqsmuh maħutna u mhux bħala okkażjoni ta' korruzzjoni, diskriminazzjoni jew konflitti u diviżjoni. Kliem ibeż dan, le? Naħseb li kliem ibeż li jġor fih ħafna tbatija. Tbatija mhux tiegħi, tbatija ta' ħafna nies. Mhux hekk, ġifieri aktar mill-kliem u jiebes, naħseb hija tbatija li tbatija u r-realtà naħseb li titlob minna nfisha konverżjoni, titlob bidla. Aħna rridu bidla, ma fil-verità hemm bżonn ta' konverżjoni jiena inħoss li l-liġijiet ibidlu ftit. Il-liġijiet u r-regoli jbidlu ftit. Il-liġijiet huma deterrent estern, xi ħaġa li tiġi minn barra. Imma l-bidla vera kif jgħidilna Ġesu, bidla vera ssir fil-qalb. Allura l-bidla vera ssir bl-edukazzjoni, ssir bil-formazzjoni. U għalina l-Kristjani, il-formazzjoni ma tistax ma tkunx konverżjoni. Jekk il-formazzjoni mhix konverżjoni, hi sempliċement istruzzjoni. Ġifieri jiena tallimt ċertu affarijiet imma nħallihom fil-ġenb il-qalbi ma nbidlitx. Il-formazzjoni vera għalina tkun konverżjoni tal-qalb. U dik hija l-integrità u l-maturità tal-persuna. U xekk meta il-persuna dak li tgħid ikun joqrob ħafna ma dak li tagħmel. Ikun hemm dik l-integrità, ikun hemm dik il-koerenza, il-konsistenza. Issa fuq dawn iż-żewġ aspetti naħseb li l-kol kemm aħna nafu u ġifieri jiena nitkellem anke ma' imprendituri li minnaħħa nilmentaw ingergru anki huma stess igergru li għawda ximtala bil-bini imma mbagħad jien jekk ikolli roqa li nistantella fejn kien 6 solari jew 7 solari, imbagħad anki jekk jien naf li għawda ximtala bil-bini u n-natura qegħdin narquha, qegħdin inkissruh bil-mod. Anki jekk naf, interessanti għax l-istimolu tal-flows jew tal-ġejt, u allura l-illużjoni li biftit zeros oħra fil-bank jien se nkun aħjar xi appurament illużjoni. Xiġri, jiġri li jintella u ma nirrispettax anki jekk naf li qiegħed nagħmel sar. U allura hawnhekk jiena nħoss li hemm bżonn ta' ħafna formazzjoni, ta' ħafna edukazzjoni. Ħalli nkun ċar, rridu nibdew aħna knisja. Ġifieri aħna rridu noqogħdu attenti biex jista' jkun nagħmlu dik li ngħidula ekonomija tal-kostruzzjoni. Ġifieri jien irid nara ftit. Jekk qiegħed nibni jew għandi bżonn nibni, irid nara ftit jekk hemmx diġà mibni u dak li għandi bżonn nistax niffittjah f'dak li hemm diġà mibni. U naf li din hija challenge, naf li din hija diffiċli. U allura għalhekk id-diskors huwa jibes għax nixxu hija jibs, hija diffiċli. Għalina u għal kulħadd. Ġifieri jiena nerġa' ngħid, m'iniex nippunta subajja minn fuq għal isfel. Anzi, jien inħares madwari, nara l-ewwel qabel kollox jien, dari xi jiġri f'dari u nitkellem
skont dak li nar u xek jew skont dak li nħoss ukoll li l-Ispirtu tal-Alla qed jitlobna. L-istess problema, l-istess diffikultà hi fejn jitlu flus. Ma naħseb li jiena niftakar Alla jaħfirlu il-Fader Arter Vella li jiena li kien wieħed mill-persuni li tant kien importanti f'ħajtu fil-ħajja ta' saċerdoti. Niftakru jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu ma qalx jew Alla jew il-karriera, ma qalx jew Alla jew proġetti personali, ma qalx jew Alla jew in-nisa, ma qalx jew Alla jew is-sess, le, ma qal jew Alla jew il-flus. U jiena naħseb illi tagħmel ħafna sens. Naħseb illi verament illi l-flus kultant huma il-kompetitur, il-konkurrent u xejn illi ħdejh jitlef kulħadd. Unfortunately, sfortunatament ngħixu f'soċjetà bħalissa li ħdejh lejn dan il-konkurrent li tant b'saħħtu jitlef kulħadd. Allura nibqa' nara jekk hux qed tnaqqeċ il xi ħadd, nibqa' nara jekk dak hux jett jew mhux tiegħi, le. L-importanti jaħasra li mhux hekk. Għaliex, u l-flus x'inhuma? L-flus huma tip jkollna nirriflettu ftit psikoloġikament permettu. Ġifieri għalfejn iridu iktar flus, għax nixtiequ iktar security. Security usual. Għax nixtiequ, skużani? Iktar sigurtà. Iktar sigurtà, sewwa. Security. Permetti li ngħid dan id-dottu żgħir li xi darba x'imkien. Da kont ġej mill-vaccine, mit-tieni dose tal-vaccine, kont ipparkjat hawnhekk għandna f'wieħed mill-ground, il-ground tal-hotspots li u l-parking. Sewwa. U jien ħiex kien hemm xi ħadd qed nagħtih xi ħaġa tal-flus il-parker li jħoss fil-parking. U ħdejh kien hemm persuna qallu qed ikellmu il-bittieqa miftuħa, bittieqa nista tal-karozza u qallu ħammur il-bank qed jitkellmu ma' xulxin. Il-parker u raġel forsi kellu around 60 xi ħaġa. Qallu ħammur il-bank qallu għax għandha ħafna flus. U jien spontanjament mit-tieqa qedlu mela għandek ħafna problemi. Għallu dak kif taf. Interessanti. Jiena spontanjament u bċajta ta' ġifieri ma kontx naf ma nafu da. Qedlu mela għandek ħafna problemi. Għallu dak kif taf. Hekk dar lejja għallu dak kif taf. Interessanti. Stedintu jagħmel eżami tal-kuxjenza. Insomma, aktar mill-eżami, ma interessanti. U veru, jiena mhux qed ngħidu li jkollok għall-inkwiet. Ekku, verament. Imma xorta waħda rridu iktar. Verament. Din l-istedina l-eżami tal-kuxjenza għamilta wkoll sena ilu fit-tnedija tal-pjan pastorali għad-dioċeżi ta' Għawdex li nedejt fil-velja ta' il-50. Dan il-pjan fiex wasal u kif issa żjara tal-Papa se jallinja ruħu t-talim tal-Papa ma' dan il-pjan u forsi hawnhekk naslu anke biex nikkonkludu din l-intervista. Ok, nirringrazzjak tal-mistoqsija. Mela, il-pjan pastorali għal-grazzja tal-Alla inħoss li xi ftit jew wisq inħadem ta' din is-sena. Aħna kellna fażi l-ewwel waħda bejn Settembru u Novembru kienet il-fażi tat-talb, imbagħad kienet it-talba tal-poplu ta' Alla biex din is-sena pastorali tħalli l-frott fid-dioċesi. Imbagħad l-avvent kien id-dedikat kollu kemm hu għas-smieħ tal-kelma, ħallejna lil Alla jkellimna fl-istennija ta' xi xtieqilna, xi rid minna. Matul l-avvent daħal ukoll id-diskors tas-sinodu u għalina kien għaqad tajjeb ħafna is-sinodu tal-Knis Universali u ingħaqad tajjeb ħafna wkoll mal-linja tal-pjan pastorali. Fix-xhur ta' Jannar u Frar għamilna l-eżami tal-kuxjenza veru proprju. Ġi bl-għajnuna tal-kappillani u tas-segreteriji pastorali ta' kull parroċċa. Pratikament kull grupp fih dan il-Knisja, anki dawk mhux strettament tal-Knisja, anki pereżempju il-banet, pereżempju il-gruppi tan-nar, il-gruppi tal-armara, anki dawk li mhux strettament huma gruppi ta' mixja ta' fidi, kull grupp kien mistieden jagħmel l-eżami tal-kuxjenza. Imbagħad f'ċelebrazzjoni għall-aħħar ta' Frar, li saret f'kull parroċċa, kull grupp preżenta ftit is-sitwazzjoni tiegħu, su l-X-ray ritratt tiegħu. Imbagħad matul ir-randa l-inqaddes billi kulħadd
issa bejn wieħed u ieħor kien jaf fejn hu qiegħed bħala grupp għamilna talba kbira ta' maħfra. Ir-Randan servina biex nitolbu maħfra lil Alla. U ngħaqad tajjeb dan iż-żmien mat-tema mas-suġġett ta' żjara tal-Papa li kienet il-ħlewwa, il-ħnien. U ġabu ruħhom magħhom bi ħlewwa li ma bħalha. Ħlewwa li tibda l-ewwel qabel kollox bil-esperjenza li aħna għandna tal-maħfra ta' Alla. Inkella jekk m'hemmx dik, il-ħlewwa tagħna teżawrixxi ruħha biex ma nifilħux inħobbu ħlewwa ħelwin ma' xulxin għal tul ta' żmien. Hekk issa f'din il-fażi minn ta' wara lejt jekk Alla jrid issa minn lejt il-qudiem qegħdin nirriflettu flimkien mal-parroċċi ser nerġgħu nagħmlu l-istess żjara fil-parroċċi biex issa wara li sar dan l-eżami ta' kuxjenza naraw ftit liema linji kull parroċċa ser tieħu once li għamlet għandha xi ftit X-ray tar-realtà tagħha, sintendi dawn il-linji però iridu bil-fors naġluhom, naqduhom biex ngħidlek pjan pastorali ċar, mandat ċar li għamlilna l-Papa fi żjara tiegħu. Biex imbagħad jekk Alla jrid f'Pentekoste li ġej inniedu il-linji pastorali meħuda mill-pjan pastorali tagħna minn dak li qed jiġri fis-Sinu. Il-diskors tal-Papa, il-linji pastorali li se jgħinuna ngħixu is-sena pastorali li ġejja minn Settembru tad-2022 il-qudiem. Jiena ċert li konna opportunità aktar quddiem illi nitlu aktar fil-fond dwar dan il-pjan pastorali f'intervisti li għati konna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. L-aħħar mistoqsija tiegħi li nistiednek ukoll torbot magħha l-messaġġ tiegħek għal-lejt hija propju dwar realtà illi qiegħda kull ma tmur tinkwita ħafna mhux biss il-pajjiżna, l-Ewropa imma anke lid-dinja. Il-gwerra fl-Ukrajna rajna anke l-bieraħ fil-Via Crucis, verament mument emozjonanti fejn kien hemm żewġ nisa, waħda Ukrena u l-oħra Russa, tnejn infermiera fi sptar Taljan iżommu flimkien dan is-salib, letteralment is-salib kbir tal-gwerra, tal-invażjoni Russa fuq l-Ukrajna, tal-imwiet ta' nies innoċenti. Il-gwerra fl-Ukrajna, Eċċellenza, tinkwieta lilek ukoll, nimmaġina. Kif nistgħu aħna niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu f'din ir-realtà ta' xeni ta' mewt u erda li qegħdin naraw kontinwament madwarna? Il-gwerra fl-Ukrajna bħal gwerer oħrajn f'partijiet oħra tad-dinja tinkwieta inħoss mhux biss lill-Kristjan, mhux biss lill-dixxiplu ta' Ġesu, ma lil kull bniedem għandha tinkwieta. Għaliex inkunu verament qegħdin nirregredixxu mmorru lura u l-bniedem bl-għajnuna ta' Alla mexa ħafna l-quddiem fl-evoluzzjoni il-bniedem sar biss mhux biss annimal intelligenti, imma kapaċi jkun annimal li jħobb. U annimal li jgħix mhux waħdu imma mal-oħrajn. L-ebda bniedem ma jista' jgħix waħdu. U allura dak li qalilna l-Papa dal-ġranet anke fl-omeliji tiegħu fl-okkażjonijiet tal-ġimgħa Mqazza li l-umanità tista' tagħmel għażla li tħobb, tista' tagħmel għażla li taħfer, tista' tagħmel għażla li tbati għal persuni l-oħra, imma tista' tagħmel ukoll għażla li taffeċ, li tkisser, li teqret, li toqgħod. Jiena naħseb li tabbi lil kull bniedem li jeżisti fid-dinja bħalissa b'responsabilità kbira. Għaliex għax il-gwerra verament tiġi xed minn dawk li jiddeċiedu, minn dawk li għandhom is-seta li jiddeċiedu għal pajjiżi. Imma il-gwerra tibda fil-qalb tal-bniedem. Anke fil-qalb ta' dawn, il-gwerra tibda fil-qalb tal-bniedem. Hija għażla li kull bniedem, kull wieħed, kull waħda minnha inkunu iċċalenġjati li nagħmlu. Għax kull wieħed u kull waħda minnha fiċ-ċokon tiegħu jista' jiddeċiedi li jagħmel gwerra jew li jbati kultant biex iżomm il-paċi. Imma tbatija biex iżomm il-paċi tiswa ħafna inqas, hi ħafna iktar ta' valur biex hekk mitbatija li wieħed ibati biex jagħmel gwerra. Għax inti xorta waħda biex tagħmel gwerra trid tbati. Kiena nħoss li propju f'dan il-mument ta' għejt, ta' festa ta' qawmien, naħseb għandna tassew għax nirriflettu
u nindunaw li l-vjolenza, il-prepotenza, l-aggressività iġibu biss-silment. U allura għandu raġun Ġesu li l-imħabba ġib il-qawmija, l-imħabba ġib il-ħajja. U dan m'hemmx għalfejn morru fil-Vanġelu, ma ninsewx li l-Vanġelu huwa l-aħjar interpretazzjoni, l-aħjar lettura tar-realtà. Imma ninsewwiex, il-Vanġelu mhux maqlub mir-realtà, anzi, qiegħed hemm biex jgħidilna l-affarijiet kif huma tas-sew. Aħna nindunaw li meta nħobbu, meta nippruvaw xek nerfgħu is-saleb ta' xulxejn, is-sapportu xulxejn, ħajjitna tkun ħafna ħjar. Ħajjitna tkun ħafna ħjar. Il-Vanġelu dan sempliċement ifakkarulna u ipoġġulna qudiemna biex jista' jkun ma nħalluhx qudiemna bħala ideal, bħala mudell, imma inġibuh f'nofsna, nagħmluh tagħna, nagħmluh esperjenza tal-ħajja. Allura jien inħoss illi l-gwerra fil-kontrast tagħha ma' dak li qegħdin ngħixu tkompli tqawwilna qalbna li jekk ngħixu kif jixtieqna Ġesu, il-gwerra mhux biss tispiċċa u tieqaf u tintemm, imma l-gwerra titrasforma ruħha f'enerġija, f'sors ta' paċi ta' komunjoni. Biex inkunu iktar prattiċi konkreti. Aħna ma nistgħux inħarsu lejn dak li qed jiġri fil-gwerra fuq it-television u jiddispeċina u ninfuha. Inkunu nagħmlu bħal il-Levita u s-saċerdott tal-parabola tas-Samartan tajjeb, rawh għaddew mill-ġenb u baqgħu sejrin. Ejjew nagħmlu pas-Samaritan. Narawh u nħalluh jidħol fina. Jidħol minn għajnejna, jidħol f'qalbna. Jekk narawh u l-għajnejn ikunu tant miftuħin illi ma jkollhom l-ebda ostaklu li nħallu dak li naraw jidħol fina, nibdew ngħidu imma x'nistgħu nagħmlu. U l-ftit li nistgħu nagħmlu nipprovaw nagħmlu. Jekk hux talb, jekk hux qogħodja ta' karità, jekk hux niftħu l-bib ta' darna biex nilqgħu lil xi ħadd. Jekk hux kulħadd isib il-kreattività u l-inizjattiva tiegħu. Meta inħalli sitwazzjoni diffiċli tidħol f'qalbi, qalbi issir aġent, jiena nagħmel xi ħaġa għal dik is-sitwazzjoni. Eccellenza, Monsignor Anton Thomas of Tawdex, nirringrazzjak ta' din il-diskussjoni li kellna bejnitna dal-għodu. Nirringrazzjak anka għalija kienet l-ewwel opportunità li nintervista lill-isfijiet tagħna u grat immens li kelli din l-opportunità illum. ċert kif qatt qabel li konna okkażjonijiet oħra fejn nirriflettu iktar fuq dak li qed jiġri madwarna. Nixtieq minn hawn nirringrazzjak mill-ġdid u nawguralek l-għajt tajjeb. Grazzi Kevin lilek, it-telespettaturi kollha u l-mulej jagħtikom il-barka tiegħu ta' mħabba u sħib. Saħħa.